Fil-bidu tas-sena l-ġdida, l-eks Ministru ta' Gonzi PN, Chris Sajt, u deputat ewlieni fuq Għawdex qal li Times of Malta li Għawdex għandu jkollha kunsill reġjonali u li oqsma importanti għall-Lawċin bħal huma toroq u infrastruttura kif ukoll oqsma relatati mat-turiżmu jitneħħew minn idejn il-Ministeru għal Għawdex u jingħataw f'idejn dan il-kunsill. Inklużi wkoll ċerti servizzi relatati mal-qasam tas-saħħa b'detriment partikolari għall-anzjani Għawċin. Dwar dan irreġixa l-Partit Laburista permezz ta' stqarrija. Il-Partit Laburista qal li dak li jrid Sajt u allura l-Partit Nazzjonalista minħabba li huwa fatt magħruf li l-eks Ministru ta' żmien Gonzi PN għandu influenza qawwija fuq il-kap Nazzjonalista, jkun jfisser li jiżarma kważi għal kollox il-Ministeru għal Għawdex li għal aktar minn 40 sena serva biex Għawdex mhux biss jkun madwar il-mejda tal-kabinett iżda saru riformi kbar fil-Gżira Awċija b'risq Lawċin. Il-Partit Laburista spjega kif b'dak li jrid Sajt ikun jfisser li jkun hemm kunsill reġjonali li jieħu l-aktar deċiżjonijiet importanti li joqtu lil Lawċin u filwaqt li jkun hemm Ministru jitkellem dwar Għawdex fil-Kabinett madankollu l-aħħar kelma tkun tal-Kunsill Reġjonali u li l-Ministeru għal Għawdex jkun hemm biss għall-isem u xejn aktar. Il-Partit Laburista fakkar kif din kienet l-istess proposta li jagħmel il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali u li ġiet miċħuda b'mod assolut mill-votanti Għawċin. Bil-proposta tal-Partit Nazzjonalista ta' Sajt, il-Kunsill Reġjonali magħmul minn sindki Għawċin jiġi fix-xejn. Il-Partit Nazzjonalista ta' Sajt iġibhom bla saħħa u fix-xejn. Il-Partit Laburista qal li dan mhux biss joħloq konfużjoni u ħafna burokrazija iżda deċiżjonijiet kruċjali għal Għawċin bħal huma toroq fl-Irħula u pajsaġġi fir-Raba, proġetti ta' infrastruttura fl-urban kif ukoll servizzi u oqsma relatati mat-turiżmu li f'Għawdex hi industrija mill-aktar importanti. Skont Sajt, dawn kollha għandhom jittieħdu minn idejn il-Ministeru għal Għawdex u jitpoġġew f'idejn kunsill reġjonali. B'dak li jrid Sajt, qal il-Partit Laburista, jinqataw wkoll għal kollox il-kuntatt, l-għajnuna u l-gwida foqsma u suġġetti importanti għall Lawċin li għal dawn l-aħħar 40 sena nataw mill-Ministeru għal Għawdex. Il-Partit Laburista qal li d-dikjarazzjoni ta' Chris Sajt hija turija ċara tal-intenzjoni tal-Partit Nazzjonalista u l-faxxa estremista tiegħu li bħalissa dejjem bikkruċjata kontra l-Ministru għal Għawdex kienet Kamilleri li jġibu fix-xejn l-iskop ta' Ministeru għal Għawdex u li jekk ikunu fil-poter jiżarmawh għal kollox.